Preview. Preview. L-għodwa tajba lil kulħadd, l-għada tal-logħba Juventus Lecce li ntlagħbet fl-Allianz Stadium ta' Turin fejn fiha Juventus rebħu bl-iskor minimu ta' xejn b'gowl fis-57 minuta tal-Pollak Arek Milik. Kienet logħba li r-rebħa waslet imma l-prestazzjoni ma kkonvinċitx, speċjalment fl-ewwel taqsima fejn fil-ħruġ tal-plejers mill-ground lejn id-dressing room kienu milquha b'tisfir kbir mill-partitari Juventini li kienu preżenti fil-ground. L-importanti li r-rebħa waslet għax rebħa kienet importanti wara t-telfa jew iż-żelqa kbira ta' nhar is-Sibt li għadda kontra Sassuolo u f'dan l-istadju ngħid li t-tliet punti li kien hemm bżonn ġew imma l-importanti li ġew imma l-prestazzjoni ma kienx suffiċjenti, kienet il-bogħod ħafna minn dik li Juventus labu daqs ġimgħa u nofs ilu kontra Lazio. Imma finalment fid-90 minuta mhux il-prestazzjoni li tot imma huma t-tliet punti kif qal anke l-editur fil-vidjow tiegħu ta' nhar il-Ħadd wara l-logħba tat-tim favorit tiegħu Inter kontra Empoli. Forsi kienu Juventus bżewġ uċuħ, jkolli ngħid, u din ir-rebħa issa biha Juventus qabżu momentarjament fit-tieni post bi-13 punt u qabżu lill-istess Lecce li għandhom 11 għax din il-logħba Lecce bdewha punt fuq Juventus. Lecce li sal-logħba tal-bieraħ kienu għadhom ma qalawx gowl fit-tieni taqsima f'dan il-kampjonat li beda ftit tal-ġimgħat ilu. Biex nitkellem ftit fuq l-individwi sakemm anke ngħaddi għal Paġelle. Cambiaso ma tantx laqatni l-bieraħ u Rabiot naħseb qed ibati minn nuqqas ta' preparazzjoni li kellu mal-kumplament tat-tim fis-sajf. Għax niftakru li Rabiot kellu jibqa' ġo Torino lanqas mar magħhom l-Amerika. Iktar ma jgħaddi żmien, pjaċir li Chiesa qiegħed jieħu it-tim fideh bħala leader, xi ħaġa li Juventus żgur għandhom bżonn wara t-tluq fis-snin imgħoddija ta' Buffon, Chiellini, Del Piero, eċetera. U niġi biex ngħaddi għal Paġelle, Szczesny wara l-frejjeċ u l-pudini tas-Sibt li għadda nagħtih sitta ftit li xejn kellu x'jagħmel għal żbalja l-bieraħ ukoll għax ma nafx kien jiġri, ma qbilx mal-għażla jibda Szczesny, jiena kont naqbel li jibda Perin imma finalment jiena m'iniex il-coach u forsi l-coach għamel din il-mossa sabiex jagħtih injezzjoni ta' fiduċja. Danilo sitta l-bieraħ, Danilo għamel żbalji lanqas u kien sod ħafna fuq wara. Bremer l-istess vot sitta jew ma konċedix naħseb l-aħjar logħba sa issa dan istaġun. Rugani ġobni immens l-ewwel logħba staġjonali li kellu prestazzjoni ordinuża ħafna. Ġie sostitwit minn Gatti li għamel l-autogol ta' Paperissima s-Sibt li ntieħ sitta u l-bieraħ kien iktar konċentrat. McKennie naħseb ikolli ngħid huwa l-aħjar plejer tas-season, tilab fuq il-lemin li mhix il-pożizzjoni tiegħu. Issa dejjem qed nitkellmu jilgħab f'nofs il-ground u ħaqqu seba'. Sostitwit minn wejja lejla ħar li mhux ħadd jagħmel vot. Forsi diżappunt jew anke banġeri kellu wejja mhux qed jibda imma ċert li ħajkun hemm logħob fi żmien li ġej li jkun titolari wkoll. Faġgioli li
il-bieraħ nittama li Allegri raħ sew jilgħab bena ħafna mill-azzjonijiet tal-Juventus u fl-opinjoni tiegħi laqatni iktar minn Miretti li ntieħ sitta u ġie sostitwit mill-istess Miretti li ma ntieħ l-ebda vot għax daħal lejn l-aħħar. Locatelli ntieħ 5.5 forsi kien wieħed mill-plejers ma kienx wow ħanejtek il-kelma. Forsi seta' jivveloċizza aktar il-manuvra. Rabiot intieħ bejn 6 u 6.5 kien minn saqar li wasal il-gow ta' Arek Milik. Cambiaso kif irreferejt iktar kmieni fil-video 5.5 sostitwit minn Kostic li ma kellux logħba ħażina, nagħtih 6. Milik wera kemm huwa attakkant pur, jifakkarni fi żminijiet ta' Trezeguet mal-Juventus, ovvjament Trezeguet huwa Trezeguet, imma il-mod kif isib il-gow fih ifakkarni 6.5 sostitwit minn Vlahovic ma ntieħ l-ebda vot. Chiesa tilef ċans kbir fl-ewwel ħaf imma kien ta' teddida kontinwa d-difiża tal-Lecce u ntieħ 6. Allegri ntieħ 6 kienet kif qed Juventus ma konvinċewx imma r-rebħa ġiet. Importanti li finalment fl-aħħar tas-season naraw it-tim favoriti ħana jikklassifika mal-ewwel erba'. Sa mbagħad li jiġi oltre merba' li jiena mhux għax ma nemminx fit-tinti ma bl-Inter kif huma hija diffiċli ħafna. Il-logħba li jmiss hija logħba ibsa, hija away kontra l-Atalanta ġo Bergamo il-ħadd fis-6 u l-logħba ta' wara mija ħadd id-darbi della Mole ġifieri kontra l-ġirien tat-Torino. Fuq dawn il-ġiex logħbiet ħanitkellem fi żmien li ġej li issa tisimgħu l-ewwel kummenti tiegħi mill-ġdid wara live il-ħadd fil-għaxija kontra wara l-logħba tkun spiċċat kontra Atalanta. Sa dan it-tant il-ġurnata tajba lil kulħadd, forza Juve u finu alla fine. Saħħiet ħbieb. Trattanti tal-futbol li reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk kif il-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
nsellem lit-telespettaturi tagħna għal din ix-xandira rrekordjata għall-logħba tal-Carabao Cup bejn it-tim tal-Man United kontra t-tim tal-Crystal Palace ta' min isemmi u jawgura lit-tim kollu tal-Kamra Sportiva ta' Mixzone għal 100 programma ċentinarju tista' tgħid ta' dawn l-episodji li jixxandru fuq is-social media. Insellem lil kull min jagħti sehemu bażikament lill-editur, lill-producers, lill-kummentatriċi u kif ukoll il-kollegi kollha tiegħi YouTubers tat-timijiet kollha differenti li permezz tagħhom b'mod mill-aktar onest, b'mod mill-aktar ferrieħi jitwaslu lilkom dawn ix-xandiriet li permezz tagħhom is-supporters tal-futbol u ta' anka sports differenti jibqgħu igawdu ġimgħa wara l-oħra. Il-partita kienet partita dominata l-kollox mit-tim tal-United, it-tim li ovvjament inżomm miegħu jien, partita li fiha rajna rotation ta' skwadra, kellek 7 players differenti mill-aħħar line-up tal-logħba preċedenti kontra l-Burnley, players li forsi ma narawhomx jilagħbu ta' kull ġimgħa, però li illum rajna performance tajba ħafna, performance li biha irbaħna bl-iskor ta' 3-0 tista' tgħid. Il-partita kienet il-ħin kollu f'saqajn il-plejers tat-tim tal-United, tista' tgħid mill-bidu tal-ewwel taqsima kellek azzjonijiet il-ħin kollu tista' tgħid favur it-tim tagħna, kellek l-injury tal-ex goaler tal-Man United ta' Dean Henderson. Fija rajna fl-20 minuta l-ewwel goal ta' Garnacho, goal minn azzjoni maħduma tajba ħafna minn Dalot, ir-right back li kellu partita tajba ħafna u li fija rajna l-ewwel goal mit-tim tagħna mill-winger Arġentin wonderkid tista' ssejjaħlu Alejandro Garnacho biex ftit tal-minuti wara, 6 minuti wara, jasal it-tieni goal minn corner dirett ta' Mason Mount. It-tieni goal jasal eżattament minn header perfetta mill-midfielder Brazilian Casemiro li għalissa preżentament huwa top scorer tat-tim tal-United overall f'kull competition b'4 goals mill-partiti preċedenti u mill-partita tal-lum biex bekk Casemiro ikompli sikket lil dawk il-kritiċi li fil-bidu tal-istaġun bdew jgħidu li dan il-midfielder Brażiljan ta' 31 sena m'għadux tajjeb għall-lob jew tista' tgħid intużaw kliem bħal żmien Casemiro spiċċa. Naħseb s'issa qiegħed juri biċ-ċar Casemiro x'għadu joffri fit-tim tal-United. Intemmet l-ewwel ħaf bl-iskor ta' 2-0 tista' tgħid fit-tieni ħaf irġajna komplejna nuru d-dominanza tagħna illum ngħidha bunur għax illum kuntent bil-prestazzjoni tat-tim li nżomm miegħu jiena. Jasal ukoll it-tielet goal jasal minn Martial, goal li plejer bħal Martial iżidlu l-konfidenza tiegħu sfortunatament kif nafu Martial huwa nieqes mill-lob huwa nieqes mill-goals. Attakkant tajjeb li però sfortunatament iweġġa ħafna. Jiġifieri tista' tgħid li goals bħal dawn f'din il-partita iżidu l-moral kemm ta' plejers bħal Martial u kif ukoll ta' plejers oħra li forsi xi ftit jew wisq narawhom jilagħbu mat-tim tagħna mal-ewwel 11 tista' tgħid mat-titolari. Mela kellek performance brillanti ħafna minn Amrabat, biss fl-ewwel pass kellu aktar minn fl-ewwel ħaf kellu aktar minn 70 pass mhix ċajta, plejer li għadu mhux 100% match fit, jilab out of position għax beda jilab left back minħabba Reguilon u Shaw Malassi ovvjament Shaw Malassi huma mweġġajn u Reguilon huwa kaptajda xlab fir-round preċedenti mat-tim ta' Tottenham.
Kellu performance tajba ħafna, performance li permess tagħha wera kemmu kapaċi u kemmu player li ħajkun game changer fl-opinjoni tiegħi tul dan l-istaġun. Kellek performance tajba wkoll mid-difensuri, kellek logħba sħiħa minn Harry Maguire, player li ovvjament għandu bżonn il-kuraġġ u għandu bżonn il-min jibbekjaħ f'din l-iskwadra x'ovvjament għandu backlash qawwi kontrih u forsi anka jien nammetti li ġieli kritikajtu però llum kellu performance tajba. L-istess tista' tgħid tal-players bħal Mabry, player li għadu żgħir imma li huwa qiegħed juri x'kapaċi jaf, it-tielet logħob issa li beda mill-bidu. Pellistri kellu logħba tajba mar-right, Garnacho l-istess wieħed mill-goal scorers mar-left, jiġifieri overall ma nafx taqblux miegħi li t-tim kollu anka bl-introduzzjonijiet ta' players bħal Lindelof, kellek l-introduzzjoni wkoll ta' player ta' 17 sena Gore, player li jidher li huwa promettenti wkoll, u kellek ukoll ftit ħin tal-ob għal Van de Beek, player li kien għadu ġej minn 5 xhur ta' injury, player li qatt ma sab postu sfortunatament mat-tim tal-United, player li kien pruvat mat-tim ta' Ajax. Niftakru li f'dak it-tim ta' Ajax kien hemm ġenerazzjoni tajba ħafna players li irnexxew, tista' tgħidu kien wieħed mill-protagonisti, però magħna sfortunatament qatt ma laħaq il-potenzjal tiegħu, però grazzi għal Ten Hag players bħal dan ittieħu 20 minuta ovvjament li żżidlu l-moral u żżidlu l-konfidenza biex ikompli jirsisti anke fit-taħriġ, ħalli ovvjament il-qudiem forsi sakemm idum mat-tim tal-United jagħtina il-100% tiegħu. Iva, reġa' daħal Hojland, ovvjament rajna lil-players titolari bħal Lisandro Martinez, il-kapten Bruno Fernandes u kif ukoll ir-Rashford lillum nemmen li Ten Hag serraħhom għax ta' min jgħidu kif kulħadd jaf is-sibt li ġej nerġgħu nilagħbu mal-istess Crystal Palace u ovvjament ma kixifx il-karti kollha kif ngħidu bil-Malti għal partita li jmiss biex ovvjament players bħal Rashford, Lisandro u anke Bruno jkunu lesti għall-lob għal weekend li ġej kontra l-istess Crystal Palace. U qabel ma nagħlaq nixtieq ngħid ukoll li performances bħal dawn huma dat-tip tal-lob li aħna s-supporters nieħdu pjaċir bihom u li aħna s-supporters inkunu qegħdin nistennew mill-Benjamini tagħna. Mela, qabel ma nagħlaq kompletament dan il-kollegament irrekordjat, nixtieq insemmi l-sponsors li huma El Catalan, Game Breaker, The Barber Room u Spaces. Infakkarkom fiċ-channel ta' YouTube tal-Kamra Sportiv, ovvjament tistgħu taraw ix-xandirit kollha tul dan l-istaġun u anka tal-istaġun preċedenti. U nixtieq ngħaddi dan il-kollegament għal xandira diretta tal-analiżi tal-editur tagħna Antonello fuq it-tim favorit tiegħu Inter Milan li ħajati spjegazzjoni ċara aktar tal-partita li t-tim tiegħu tal-Inter ħajkun għadu kemm lab kontra t-tim ta' Sassuolo. Nirringrazzjakom, il-lejl it-tajjeb u glory Man United.